Ember qiegħda fi grupp li jismu Malta Paranormal li huwa grupp ta' nies li jduru l-postijiet fejn jingħad li jkun hemm l-ispirti u l-ħirsa u jippruvaw jagħmlu kuntatt magħhom. Biex inkunu ċari, din hija kienet organizzata mit-tim ta' Xarabank u Jeffrey. Il-Malta Paranormal m'għandhom xaqsmu xejn ma' dak li se taraw. L-istorja hija din. Linda, il-mara li ta' Parsi tgħix f'din id-dar, qed tisma' u tara ħafna affarijiet strambi. Hija tgħid li huwa l-ispirtu ta' huwa Tony li kienu sabuh mejjed snin qabel f'dik l-istess dar. Mela, qabel ma ġejt ikun tkellem fil-fatti ma' Sinjura Linda u bit tispjegali li daw ħsejjes li qed tisma'w u reċeti kont tismagħhom. Nismagħhom sal-ġimgħa l-oħra. Minti tgħixaw? Nibsa, narqodha minn hekk. All right. Darba minnhom trar, tisib il-ħinjam hawn, nsibu hawn mejjed. All right. U bqajt nibsa. Lalla. Taqas narqodha jiena, immur narqod tant uħti biex nitkixkix. M'għandek raġun. All right, estra. Eħe, forsi. Ija għandi, taħħa nara nsibux. All right. Ġifieri, huwa ikna tgħix ma' huwa. Illa, u ġifieri qed tgħid li l-ispirtu li qed tara huwa. Aw li qed tisma'. Qed taħseb, issa nippruvaw naraw jekk hux huwa jew dik biss. Għazret nemmen miskin. Nimiet mek nġu l-sibuwa. U li tqox tagħmel hekk issa sa. Eħe. Bess u tal-jed. Ma neħxu għaw fl-imkien. Ħalli hawnhekk fil-każdani. Krob żgħar xi ħaġa jtedna. Eżatt, eżatt. U ma kienx ġifieri huma ma kienux miżżewġin qed naqgħu imma kienu. Le, għax x'aktarx ftit qabel ma ġara l-accident. Illa tikaw xi naqra. Ma laħqux irrenġaw. L-allu mela pattila bi kbir. Ifhem, jista' jkun qed iwassilha messaġġ li U mhux qed tifhem forsi. Ifhem ma ntix tort tibżak tisma' ċertu ħsejjes u hekk. Waħed hawnhekk u ta' ċertu età. Marret għan toħta tgħix. Hekk qalet issa. Tiġi għax il-post jidher naqgħu. Il-grupp li qiegħda feħember għandu sistema partikolari ta' kif jikkomunika mal-ispirti. Imma biex din il-candid tirnexxi aħna ma stajniex nużaw dik is-sistema. Allura li għamilna kien li vvintajna grupp ieħor li ta' Parsi wkoll jara l-ispirti ma li ma jeżistix. U għaqadnieh mal-grupp ta' Ember biex ta' Parsi flimkien jikkomunikaw mal-ispirtu ta' Tony. Importanti illi jsir x'isir jew jinstema' x'jinstema' tajjeb ħadd ma jqum minn fuq is-siġġu. Dik hija importanti ħafna. U tu jekk kun hemm oġġett fiżikament fuqna, tibża ġifieri xejn ta' barra minn hawn, ma jitkellmux. Eżempju, ħantik eżempju wieħed minnhom biss, jinnaf tara għall-argument id-demeġ minn subajja fuqi. Ma ngħidlek xejn. Jekk ngħidlek x'għandi, titkellimx. Għalhekk tkun kissirt il-link kollha. Importanti ħafna lek iż-żewġ affarijiet nimxu fuqhom. Illum inħoss personalment u onestament illi għandi feeling l-lejla ħatkun tagħna. Jalla. Tajjeb. Tibda s-sessjoni. Imma Ember ma tantx qed tinżlilha kif qed jaħdmu dan il-grupp. Jekk hawn xi spiritu jew xi preżenza magħna jew jixtieq jikkomunika magħna, jagħmilna sinjal. Tnejn mill-kompliċi tagħna jgħidu li ħassew xi ħaġa tmisshom.
Ħassejt xi ħaġa, ke? Jista' tmissniek. Għamel ersaq minn hemm ta' ersaq law. Importi ma nippanikjawx. Imma Issek, għax anki minn hemm smajt il-ħoss. Anka jena xaħat mis. le fatti, Rajt ċara jien. ċaħtitu għal Tista' tagħmlilna sinjal biex ikunu konvinti li jew xi ħadd magħna. M'hemmx għalfejn tkun xi ħaġa kbira, xi ħaġa li inti komdu jew komda tagħmel. Nisma' nifsi. Fil-kamra l-oħra, it-tim ta' Xarabank u Jeffrey qegħdin jikkontrollaw dak kollu li qed jiġri madwar Ember. Naturalment, Ember ma taf b'xejn. Dak li qed imexxi s-sessjoni ta' parsi jsejjaħ lill-ispirtu biex l-ispirtu jagħmillu sinjal. Sa dan it-tant, Jeffrey min ġol kamra l-oħra ippreparat biex jagħtih dan is-sinjal. trid tikkomunika magħna? Jekk iva tina sinjal. Nagħmlu kider li hawn preżenza żgur magħna. Issa naraw biss jekk hux il-preżenza li hawnhekk il-istess preżenza li bittara Linda. Jekk hux huwa jew le. Rajt figura ta' raġel. Ma rajtux bħali. Li ma rajt xejn. ma raġej. Għasien, iktar naqsat bik. Innu ta' ftit dan il-fliexkun. Dan il-fliexkun jgħid fil-kċina. U minn hawn ftit ieħor se jaqa' waħdu. Sinjal iktar ċar. Qed nisma' dak il-ħoġġi. Għalli. Messa konfermajna li hawn spiritu magħna vera. L-importanti li nżommu l-kamp. Jekk biss. Mhux. Le, kulħadd kif fattilkom fil-bidu jiena, Wieħed mill-kompliċi tagħna jitlob lill-ispirtu biex jagħtih sinjal. U wara ftit, il-linfa ta' fuq rashom tibda tiċċaqlaq. Aħna ġast biex turina li għadek magħna u hekk. Grazzi. Nasab indannat mit. Le, Karen. saqsixek. tajċek. Titħoġ personali, ta' saqsixek. Għattajdrom direttament. Ġenerali għedna. Aħjar li. La, kim saw għas ismijiet, xej, titħolx personali, għax nkalla nġu fitra bil-aħna. Tista' tina sinjal ieħor? Possibli terġa' ċaqlaq id-dawl l-infa li kanna fuqna. Għasjen. Mantiex, Jekk kont inti l-ewwel li ċaqat il-fanal. Tista' tagħmel l-istess oġġett iċċaqal il-fanal? Jista' jkun. L-entità li kien hawn hawnhekk għadha magħna. Nixtiequ tagħmlilna sinjal iktar ċar. Xi ħaġa li aħna nkunu nistgħu nifhmu. Għax ħafna drabi tkun xi ħaġa mhix ċara ma nkunux ċerti. Għal ħafna ħin fil-kamra ma jerġa' jiġri xejn. Issa din il-ħaġa aħna għamilniha apposta biex inżidu aktar it-tensjoni.
Meta Amber tara li ma ġara xejn, tibda taħseb li l-ispirtu ħalih u telaq. Tħalna personali wisq. Tela. Le mandi feeling li għawadu, Imma tħalna Għet f'te jistudja li persona. flok nizjaw lilu palissa. Saqsaqsejjen ċaħġa. Ejja saqsi. Jekk għadek għaw fostna, int min int, tista tamlina ħoss ċar li biex tgħidilna li iva jataw? Għasissa aktar żewġ kienu tajbin kienu tal-fixkun u tal-fanal. Jien nixtieq illi jerġa' jagħmel taħbita. Saqsejtu jien biex Nixtieq għajt tal-fanal eġi ma nakadux magħna. Tiċċalla. Ejja, għarrejt. Grazzi tal-li tikkomunika magħna. Fuq il-bank tal-kċina hemm din il-papra. Tinħażux għax minn hawn ftit ieħor dil-papra se taqa'. Tixtieq tikkomunika magħna? Isma, nodu attenti, Għax mhux qed nagħmlu pjaċir. Kerin, intu rajt? Fuq ma xej li staga. Rajt inti. Nistgħu komplu? Tista' dinna messaġġ xi trid minn għandna? Ejja toqgħodna, għatax mhux qed tħossha sew. Ker, Le, komplu. ċ'għandek? Smet, ħasin għam dardra, għawada. Tixrob xi ħaġa jew hekk. It-tfajla kompliċi magħna tibqa' tgħid li qed tħossha ma tiflaħx. U f'daqqa waħda tqum minn fuq il-mejda u titlaq mill-kamra. Dan ifisser li din it-tfajla kisret il-ftehim li ħadd ma jqum minn fuq il-mejda. U Amber din il-ħaġa mhix qed toġobha. Ker, Dorajt? Kerin, Kerin. għataw, Isma' ħi. Ħawina mhux qed inħossni komda. l-importanti tqumx, tqumx l-importanti. Xiġifieri. Għalija, sem dik maħħa t-għazmajn. Islam dardi. Mhux bitni xejn. Għeddikom biex ma semmu xejn. Imma mixjien tajb, ma sjaddila. Aħna ftemna l-ħadd ma jqum. Inti tajb tijen fila meta. U taf, parti mit Ħażinu, għax ħabajbati kulħadd. Ma tilkom biex ma semmu xejn. Ġegħek jiġrina. It-tfajla li ta' par se qed iħossha ma tiflaħx tmur fil-kamra tal-banju u tilbes contact lenses bojot li jibdlu l-kulur tajnejha. Minn hawn ftit ieħor se tistaba dbieba ġol kċina. Tista' forsi li tfidna xemma minn daw. Bħala sinjal. Jew kella tista' forsi titfixxema ta' ma' min ma tixtieqx tikkomunika. All right? All right. Jista' jkun għax sem dik il-kelma Sa ġara. terġax tqum ta'. Non importanti, importanti. Mela jidher li għadek magħna hawnhekk. It-tfajla kompliċi magħna terġa' tidħol fil-kamra, tpoġġi madwar il-mejda u tibqa' rasa baxxuta biex Amber ma tara li xajnejha. Waslin dal-messaġġ u tina sinjal qawwi jekk għadek magħna. Kerin. All right. Tħon ħas rasi, għed t-sikka jek. Għed ta' fasti għad.
Dak xkien għadha. Xkien dak Xej. Xej, ma ġara xej, ma ġara xej. ġara. Xej. Bil-ħoss nħadna. Le, Xej, bil-ħoss. Xej, vera. Xej, ma għandek xej. Xej, ħoss. U damja. Le, xej. U minn hemm xalu ta' kollox. U lex bin, he, tħossu moħħkom jaqgħu llum. Għadaw mhux affarijiet nagħmlu aħna soltu, I'm very sorry, hi. Rajtu daqshekk. Tiġri għax qamet. Għu sena ħanqodu għaw il-lejla ġifieri. Issa u ma kien ikun moment. Hi, I'm very sorry, din mhux affarijiet sbieħ. Isma'. Intom dejtu taraw affarijiet bħali jew jiena niġġennem. Taħħa. Le, wiċċa ġib għabet kartu wiċċa. Issa. Lara, Lara, jgħisu xaqqa li Lara. Jiena bdejt nara jnejja kulur differenti, hi. U għabdet nil-bad u ma nafsen qabad nagħmlu, jiena nirrid nitlaq. Ibittajt, senjura, bit tismaħ was fis-sajja. Għamlu session ta'kom. Tajjeb? Kizza, tamlintom is-soltu normali issa. Jien ġejba kom. Xiex inqumu ġifieri aħna. Aqumu, le, Xej u. Panika. X'aħna ma naħdmux jekk is-soltu. Isma'. Aħna wasalna biex nalqu. Jekk twassal messaġġ, għandek iċ-ċans. Tixtieq tgħaddi messaġġ lil oħtok Linda? Tina sinjal. Jekk qiegħed tismana. Tkompli s-sessjoni u wieħed mill-kompliċi tagħna jgħid li radel fit-tieqa faċċata ta' Ember. Min fejja? Sjena. Nasab għamana u ħafna dwar ġifieri kull min iċċala jiddetti. Id-del li qed jara dan il-kompliċi tagħna huwa d-del ta' raġel anzjan li aħna ħriġna hemm barra wara t-tieqa ħafna qabel ma bdiet is-sessjoni biex jagħti qata lil Ember. Tony, jekk għadek mara, issa ċans u rina fejn inti. Qed tismani Tony? U rina fejn inti. Taqni barra. Ġa. Kom il-ġina, jinta. Xej. Appoġġi, appoġġi. Ġara. Xej, rajt xi ħaġa barra. Hemm barra x'kien hemm barra? Naħseb rajt lilu. ċerta? Hej, ma jekk ħadoqgħodu tagħmlu dal-kummedja naqbad ma niġix iżjed jiena. X'hemm sorry dawn mhux affarijiet taċċajt hekk hu. ċerta li huma. Bis-serjetà? Ara weħed biex lief. Oh, mima bis-serjetà. اسمع كيف حسيت قيد الفريدة؟ Ara fejn, werwirni, ħassarni demmi. خدت لنا كله Ġenninti lallu. كله حاجة معها Għawa sammejtuna xkieku tlaqti barra اسمع حاجة صايرة اسمعني كيف حسيت قيد الفريدة؟ Ħammut kont. فيرا Irrit jaddina għazmin, ħana xfrilkom. Ma! شيري لون واحدة برافو Qed tismani Tony? U rina fejn inti. ċaħta il-barra.